Kmini is-sibt filgħodu l-Pulizija daħlilhom rapport li persuni lemħu pakketti bi trap abjad fuq bankina f'Witilajn. Kollox jindika li dawn il-pakketti fihom droga iżda din trid tiġi konfermata mit-testijiet neċessarji li qed isiru min-naħa tal-Pulizija li skont sorsi ta' Net News marru fil-post appena sar ir-rapport. In-nies li raw dawn il-pakketti fuq il-bankina mal-ewwel irrapportaw għax kienu maħsuda f'dak li sabu ma' wiċċhom Kmini filgħodu. Jidher li għal xi raġuni mhux magħrufa dawn il-pakketti tħallew jew waqgħu lil xi ħadd matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt, il-Pulizija għadha qed tinvestiga x'seta' wassal għal dan.